L-Aġenzija Identity Malta bdiet toħroġ gradwalment il-permess ta' residenza ġdid għal ċittadini minn pajjiżi terzi. Permess li lilin mill-bidliet estetiċi se jissarraf f'aktar sigurtà u jagħmilha diffiċli biex jiġi falsifikat. Fil-fatt, il-karta l-ġdida tinkludi bosta karatteristiċi ta' sigurtà, fosthom billi l-informazzjoni personali se tkun laser engraved fuq kard apposta fi proċess li jagħmilha diffiċli immens biex tkun imbabsa mingħajr ma tħalli traċċi ċari. Il-Kap Eżekuttiv ta' Identity Malta, Anton Sevasta, spjega li l-permess ta' residenza l-ġdid se jinħareġ għal applikazzjonijiet ġodda u applikazzjonijiet ta' tiġdid. Il-permessi li hawn fl-idejn bħalissa se jibqgħu validi sad-data tal-iskadenza tagħhom indikata fuq il-karta stess. Bħala parti mill-ħidma ta' Identity Malta kontra l-falsifikar ta' dokumenti tal-identità wara illi fisem Malta ħadna l-premju tal-aqwa passaport reġjonali għal din is-sena. Issa wasalna wkoll biex inniedu il-dokument ta' residenza l-ġdid format uniformi li ħajkun l-istess wieħed madwar l-Ewropa kollha. Is-Segretarju Parlamentari Alex Muscat faħħar l-isforzi ta' Identity Malta li qed taħdem bla qiegħda biex tipproteġġi l-identità ta' dawk kollha li jażlu lil Malta bħala l-post ewlieni ta' residenza u xogħol tagħhom. Il-kards kollha ta' residenza qed jingħataw livell ta' protezzjoni iktar ġdid. Nużaw teknoloġija li għandna available f'pajjiżna sabiex id-dokumenti kollha ta' residenza f'pajjiżna ikunu ferm iktar sikuri milli kienu sa issa. L-Istati membri kollha tal-Unjoni Ewropea jridu jkunu konformi mal-karta l-ġdida sa Lulju ta' din is-sena. Il-karti l-ġodda se jinħarġu wkoll lill-ċittadini tar-Renju Unit, kemm lil dawk li bħalissa qed jgħixu f'Malta kif ukoll wara l-perjodu ta' tranzizzjoni minn Brexit. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.